Sinjuri, nagħtu merħba lill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. Sinjuri, nagħtu merħba lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela li jinsab fostna. Insellmilkom u nilqakom għal din l-attività tal-Partit Laburista fir-Rabat. Insellem lil dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-istazzjonijiet wan kif ukoll permezz tal-paġina ta' Facebook tal-Partit Laburista. Nagħtu bidu għal din l-attività u nistieden lill-ewwel kelliem għal din l-attività l-Avukat Chris Bonnet biex jagħmel l-intervent tiegħu. Bonġu lil-kulħadd, aħfru li ftit jekk daqsxejn eċitat immieli numru ta' snin ma nindirizza attività bħal di. Jiena ġej minn familja maqsuma. Ommi u missieri ta' fema laburista u l-iktar persuna għażiża lija nanna kienet nazzjonalista. Allura l-prinċipji tiegħi sawwarthom tul is-snin. U meta kont student irrealizzajt il-prinċipji li qblu miegħi huma dawk xellugin illi ħaddan il-Partit Laburista. Kont tassew nemmen illi daw il-prinċipji setgħu joffru soċjetà soda, ekwa u ġusta. Kont inħossi li dan il-partit seta' verament joffri ħajja aħjar. Dan kollu ikkonfermajtu mbagħad meta għamilt xi snin inservi bħala sindku u anki mbagħad meta servejt fl-amministrazzjoni sportiva fejn missejt mal-vera ruħ soċjali tal-pajjiż u tallimt fejn kif l-isport jista' jagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. Iż-żmien tani raġun ħbib tiegħi għaliex permezz ta' tmexxija tal-Gvern Laburista fl-aħħar snin. Rajna Malta tiżviluppa f'pajjiż fejn il-politika għan-nies li ħaddan il-Gvern tassew għamlet id-differenza fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha. Però jien ma nħares biss lejn Malta mill-lenti ta' bniedem mill-isport. Jiena avukat, missier u fuq kollox ċittadin. U nemmen li int minkejja d-differenzi li jista' jkollna fi ħsieb politiku tagħna, trid tammetti li dan huwa gvern b'viżjoni ċara u illi qed jirnexxielu jeleb l-isfidi kbar illi ġabu magħha l-pandemija tal-COVID-19. U minn hawn naħseb taqblu miegħi li għandna nsellmu lill-frontliners u lid-deputat Prim Ministru Chris Fern tax-xogħol billi qed jagħmlu biex iżommuna b'saħħitna. Dan l-aħħar xhur partikolarment rajna pajjiż illi qiegħed joffri sigurtà, illi qed jara illi gvern illi jara illi żgħir ma jbatix mill-piżijiet tal-ħajja fejn il-pajjiż huwa sikur għall-familji tagħna, għall-anzjani tagħna u għat-tfal tagħna. Dan huwa gvern li jipprovdi edukazzjoni ta' livell għoli u jinvesti fiż-żgħażagħ tagħna. Dan huwa gvern bruħ soċjali li verament jirrispetta id-drittijiet ċivili. Gvern li għalih huwa relevanti x'kulur tal-ġilda jista' jkollok, jew x'ġeneru għandek, jew x'diżabilità jista' jkollok. Aħna kollha niġu ġġudikati fuq il-kapaċitajiet tagħna. Tul il-karriera tiegħi bħala avukat kif ukoll fil-futbol kelli l-opportunità li napprezza il-potenzjali dan il-pajjiż ta' joffri. Dejjem ħassejt li l-isport għandu jifforma parti integrali mill-politika u l-viżjoni tal-gvern. Dejjem bqajt affaxxinat kif l-isport ilaqqak ma' kull tip ta' nies illi fil-ftit ħin li tqatta' magħhom jaqsmu miegħek il-ferħ, il-problemi, l-isfidi u l-ħon tagħhom. L-isport ma jarax razzezz, ma jarax faxex soċjali u ma jarax ġeneru. Jara biss nies
u l-iżvilupp tagħhom li permezz tiegħu għandna garanzija ta' soċjetà soda. Ikolli nistqar li tul dawn l-aħħar sin sar ħafna biex l-isport ikompli jgħin fl-iżvilupp tas-soċjetà Maltija. U minn hawn nixtieq insellem il sħabi Krista Ġus u l-Clifton Grima illi tul dawn l-aħħar snin poġġew l-isport Malti fuq sisin sodi. U laqgħet nitkellmu fuq l-isport u l-aspett soċjali tiegħu ippermettu li nsemmi idolu tiegħi fl-isport. Bniedem illi dejjem uża l-isport biex jaqla l-tfal mill-problemi soċjali u mit-toroq u li żamm iż-żgħażagħ il-bot mill-vizzji illi jistgħu jkunu esposti għalihom. Għal 60 sena sħaħ dan huwa bniedem milli juża l-isport biex jagħmel il-ġid. U naħseb tistgħu tingħaqdu miegħi f'ċabċipa kbira il-Fader Hilary Taljaferro. Nemmen li x-xogħol nagħmlu fl-isport qatt mhu biżżejjed. U dan jista' jilgħab rwol iktar importanti għat-tfassil tal-politika ta' pajjiżna. Il-bieraħ kellna it-tnedija ta' konsultazzjoni pubblika li se tara li 50 xhur il-Parlament japprova il-ħolqien tal-Awtorità Maltija għall-Integrità fl-Isport. Awtorità importanti li se tirregola l-isport Malti fl-indipendenza u l-awtonomija illi jgawdu l-assoċjazzjonijiet nazzjonali u l-klab sportivi. Li minn irdu insellmu l-ħafna nies illi hemm fil-kumitati li b'mod volontarju mill-ħin tal-familja tagħhom aħna stess ma nirrealizzawx kemm jagħmlu ġid lill-komunitajiet tagħna. Din l-awtorità hija l-ewwel pass sabiex tiġi implementata l-Istrateġija Nazzjonali tal-Isport li dan il-Gvern kien nieda fl-2018. U dan għaliex jien u aħna naħdmu fl-isport nixtiequ illi uliedi u uliedkom ma jibqgħux biss jipparteċipaw fl-isport, iżda jibdew jikkompetu u iva għal xixle nibdew nerbħu bibtijaj għax hekk ħaqqu dan il-pajjiż. U la tkellimt fuq governanza, nemmen li soċjetà Maltija b'saħħitha teżiġi gvern li garantixxi kontabilità, trasparenza u ġustizzja. ċert li l-kol kemm aħna naqblu li l-avvenimenti li ġraw f'din l-aħħar ġimgħa kienu prova ċara oħra ta' kemm dan il-pajjiż għandu sistema ġudizzjarja effettiva. Għalunna li mhux ser issir ġustizzja u li f'dan il-pajjiż teżisti l-impunità. Ma jien nistaqsi kif tista' tkun kredibbli b'argument bħal dan mill-liema pulptu qed tipriedka meta kellna gvern nazzjonalista li sa ftit snin ilu kienu fil-gvern għal 25 sena sħaħ u x'ħallowna dawn. Ħallowna rata ta' kriminalità għolja ma nafx kemm u omiċidju wara l-ieħor laqqas kellhom idea minn fejn sa jibdew biex isolvuh. Il-ġustizzja u l-ħaq jidher ċar li llum qed isiru ħbib tiegħi. Ġustizzja li ma tħares f'wiċċ ħadd u fejn inti jekk tikkommetti reat tieħu il-kastik illi ħaqek tieħu. Bħala avukat ma nistax ma nħossniex gburi li dan il-gvern wettaq riformi kostituzzjonali importanti u minn hawn insellem għal darb'oħra l-sħabi Edward Zammit Lewis u Byron Camilleri illi ħadmu tant biex fl-aħħar xhur iżommuna siguri u jagħmlu riformi li ħaddieħor sejħilhom riformi kosmetiċi. U li saru għax kellna pressjoni minn barra minn xtutna. Ma jiena nidħal, bdejt imma f'daw 25 sena li għamiltu fil-gvern. X'għamiltu? Kellkom iċ-ċans kollu biex tagħmluhom daw ir-riformi. Jien niftakar 20 sena ilu kont l-università. U kelli lecturers li ħafna minnhom kienu esponenti sow tal-Partit Nazzjonalista, tal-Prim Ministru probabbilment jiftakarhom ukoll jalmuna. U daw kienu jgħidulna l-mod kif jiġi elett il-President irid jinbidel, il-mod kif tinħatar il-ġudikatura trid tinbidel, il-mod kif il-Kummissarju tal-Pulizija isir trid tinbidel u għamlu studji u riċerki u programmi u artikli. 20 sena ilu, dejjem l-istess diskors. X'ġara? Ma sarux daw ir-riformi. Tafu l-verità x'inhi ħbib tiegħi? Illi daw ir-riformi saru għax għandna gvern li jemmen li daw il-bidliet kellhom bżonn isiru malajr. U dan ir-riformi saru għax dan il-pajjiż qed jitmexxa minn Prim Ministru li qed jieħu deċiżjonijiet billi jpoġġi fuq quddiem il-ġid ta' pajjiżna. Anki akkost li naqqas mill-poteri li kienet tagħtih il-liġi. Għajduli jekk kien xi Prim Ministru min-naħa l-oħra li kien ħajamilha dik. Dawn ir-riformi saru għaliex Malta għandna gvern Laburista u l-Prim Ministru huwa Robert Abela ħbib tiegħi. Mhux ħafna kliem fieraħ u wedit fl-arja, determinazzjoni. Il-ħtieġa li nieħdu d-deċiżjonijiet għas-serħan tal-moħħ tan-nies.
In-nies minn tisset bellalhom ħafna retorika vojta llum il-ġurnata, mingħajr ideat u bla sustanza. In-nazzjonalisti din ma jistgħux jifhmuha. U għalhekk għal darba 2-3 il-poplu reġa' tal-fiduċja lil Partit Laburista u jekk jibqgħu sejrin hekk l-affarijiet bib tiegħi, ċert li għarraba l-5 u 6 darba il-poplu l-fiduċja lil Partit Laburista se jerġa' jtieha. Kanna riforma tal-liġi tal-kera, illi jien nista' nitkellem daqsxejn fuqha, hawnhekk qed nara Rodri Galdes illi nsellimlu tal-biċċa xogħol li jagħmlu, kemm kienet diffiċli biex issib bilanċ bej id-dritt ta' min u wasit tal-proprjetà li jitħallas mod ġust u madwar 10,000 familja Maltija u Awċija li jibqgħu jgħixu fil-proprjetà fejn katru l-imħabba tagħhom, fejn rabbow lil uliedhom. Jien xhieda ta' dan kollu nista' nitkellem fuq dan is-suġġett. Għax jien hawn missieri fis-sebgħinijiet permezz ta' Gvern Laburista nataw appartament illi l-flus li qalaw blara u bidbatija setgħu jinvestuhom f'uliedhom. Fija l-ewwel wieħed illum jien qiegħataw qudiemkom. Gradwat, nitkellem dwar il-politika għan-nies. U dan huwa kollu mertu tal-ġenituri tiegħi. U ħafna ġenituri oħra li ħadmu stinkaw u fuq kollox kellhom Gvern Laburista fil-bidu tal-ħajja miż-żewġa tagħhom li tom lodda biex iwasslu lil uliedhom fejn qegħdin illum. U ta' dan ngħidilkom grazzi ġenituri tagħna. Għax fil-waqt illi dan huwa gvern li jmexxi għall-interess tal-poplu, in-nazzjonalisti dejjem mexxew għall-interessi tagħhom. U dan il-pajjiż illum huwa mmexxi minn Prim Ministru li għalih l-interess nazzjonali jiġi qabel kull konsiderazzjoni oħra. Għax Robert Abela jmexxi gvern u partit li għalih iċ-ċentru tal-ħajja politika tagħhom hija n-nies. Politika li tara li minnu batut jingħata l-għodda biex jinqala mill-problemi soċjali u jgħix ħajja deċenti. Politika li tara li l-ġenituri jiġu premjati għax-xogħol li jagħmlu u jkunu kapaċi jinvestu f'uliedhom bħalma l-ġenituri tagħna investew fina. Politika li tara li ma ssirx distinzjoni bejn jekk intix raġel jew mara, iżda li tiġi premjata l-kapaċitajiet tiegħek. Politika li tara li tfal u żgħażagħ jingħataw l-opportunitajiet kollha u jkattru t-talenti tagħhom biex meta jasal iż-żmien illi dawn imexxuna huma jkunu aħjar minna. Politika tan-nies bib tiegħi. U l-istorja dejjem urietna li huwa biss dan il-partit li ħaddan bis-serjetà il-politika għan-nies. Politika li għadu jħaddan sal-lum stess, f'kull settur, għax kif qalinna l-Prim Ministru stess, waqt il-kampanja tmexxija tal-partit. Dan huwa gvern tal-Maltin u l-Awċin kollha, però ma jinsaqat l-eruq soċjalisti tiegħu. Għax meta jkun hemm bżonn li npoġġu l-interessi ta' pajjiżna qabel kull ħaġa oħra, fl-aħħar mill-aħħar lil Partit Laburista ssib. Dan kollu qed isir fl-ispont oppożizzjoni li mhijiex kredibbli. Tajt ħaġa u tagħmel oħra. Li flok stabilità u għaqda għadha għaddejja minn tkissir intern b'żewġ jew 3 fazzjonijiet qishom il-kelb u l-qattus moħħhom f'xulxin u mhux fil-bżonnijiet tal-pajjiż. Li flok tagħmel xogħla u tipprova taħdem għall bżonnijiet u l-aspirazzjonijiet tan-nies moħħa biss biex tgħaddi l-pandemija ħalli mmorru għall-elezzjoni. L-ossessjoni li mmorru għall-elezzjoni biex ikunu jistgħu jiggvernaw għall-interessi tagħhom. Jien din ngħidilhom bib tiegħi. Tasal l-elezzjoni mela ma tasalx kollox f'ħinu u f'waqtu. Però l-ewwel inkomplu naħdmu biex nofru pajjiż sod, pajjiż li jkompli jiġġedded u pajjiż li jkompli joffri stabilità lil kull wieħed u waħda minna. Jien ukoll ser nagħmel il-parti tiegħi. U llum nieħu l-opportunità nirringrazzja lill-Prim Ministru li qed iħeġġiġni u jagħmilli l-kuraġġ biex meta jasal il-waqt inkun parti minn dan it-tim maqut, tim rebbieħ li għalih l-ewwel jiġu n-nies u li għalih Malta vera tiġi l-ewwel u qabel kollox. U dan, ħbib tiegħi, irridu nagħmluh ħalli meta jasal il-mument biex immorru quddiem il-poplu biex nerġgħu nitolbuh il-fiduċja, in-nies jarfu ix-xogħol siewi li nkunu għamilna u ċert illi bil-politika għan-nies li qed tinħadmu se jifhem li għażla waħda bissem. Gvern immexxi mill-Partit Laburista u għal darb'oħra Robert Abela, Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin kollha. Nirringrazzjakom.
Wammek nirringrazzjaw lil Dr. Chris Bonnet għad-diskors tiegħu issa nistieden lil kellim ieħor il-Membru Parlamentari Ewropew Cyrus Sengerer biex jagħmel id-diskors tiegħu. Grazzi ħafna. Kemm ħaġa sabiħa li ħadd wara ieħor immorru mill-lokalità l-oħra u nsibu folla ta' entużjażmu, enerġija u pożittività kull ġimgħa wara l-Partit Laburista kull fejn immorru. Pożittività għaliex nafu li qed ngħixu f'pajjiż li tassew nistgħu nkunu kburin bih. Mhux biss għaliex ngħixu kif qegħdin naraw hawnhekk f'wieħed mill-isbaħ pajjiżi fl-Unjoni Ewropea, iżda kburin ukoll għaliex għandna pajjiż li ma jibżax jaffronta l-isfidi li jiġu qudiemu u li jagħmel suċċess minnhom. Prim Ministru jgħidu li mexxej tkun taf xi jsarraf meta ikun affaċċjat mill-isfidi u bla dubju sfidi kellek fost l-aktar jibsa f'din l-aħħar sena u provajtinna li l-koll kemm aħna nistgħu nkunu moħħna mistrieħ għaliex nafu illi fit-tmexxija tal-pajjiż għandna bniedem illi meta affaċċjat bl-ikbar teddida għall-ekonomija fi żmien modern internaxxilek iżżomm Malta fil-quċċata Ewropea fejn tidħol l-ekonomija. Meta għandna pajjiż wara ieħor fl-Unjoni Ewropea li sfortunatament sal-lum għat laqqas biss għandhom strateġija dwar il-vaċċinazzjoni tal-COVID-19, Prim Ministru rnexxilek tagħmel lil Malta fil-quċċata tal-Unjoni Ewropea fit-tlaqqim kontra il-COVID-19. Jiena konvint li pajjiżna ħajkun l-ewwel pajjiż fl-Unjoni Ewropea fi żmien li ġej illi jilħaq l-immunità mill-COVID-19. Ikolli iktar ċans nitkellem dwar dan iktar il-qudiem. U fl-aħħar nett moħħna mistrieħ għaliex nafu illi fit-tmexxija tal-pajjiż għandna Prim Ministru illi ma jiddejjaqx jieħu d-deċiżjonijiet anke dawk l-iktar ibsin, dawk illi jolqtu fil-laħam il-ħaj. U Prim Ministru inti dawk il-deċiżjonijiet ħadthom ukoll u għalhekk gburi li jiena wkoll nagħmel parti minn dan il-grupp parlamentari tiegħek, Tim Malta, tim li l-ewwel u qabel kollox iħobb lil Malta u għaliex inħobbu lil pajjiżna, inġibu l-interessi ta' pajjiżna l-ewwel u qabel kollox anke qabel l-interessi personali tagħna. U ippermettuli hawnhekk insellem lil Rozjan Kutajjer. Minix se nidħol fil-merti tal-każ tagħha dawk jarawh l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna illi dejjem ħadmu u li qed jkomplu jaħdmu, però minkejja l-uġieħ illi ġib magħha deċiżjoni bħal dik illi ħadet u kif tafu naf xi jfisser illi ikollok tieħu deċiżjoni jibsa ta' dak it-tip, dawk li dejjem ifittxu sewwa u dawn it-tip ta' deċiżjonijiet allura li xinfittxu sewwa qatt ma niddejqu nieħduhom. Għaliex aħna tim Malta, aħna nieħduhom fl-interess nazzjonali qabel kollox u biex naraw illi l-isem tal-partit tagħna, il-Partit Laburista, jibqa' dejjem wieħed il-fuq minn kwalunkwe dubju u għalhekk il-Maltin u l-Awċin jibqgħu jafdaw lil dan il-partit fit-tmexxija tal-pajjiż għaliex jafu illi għalina Malta tiġi l-ewwel u qabel kollox bil-fatti u mhux bil-paroli. L-iktar ħaġa faċli kienet tkun dik il nkomplu fuq il-passi ta' gvernijiet nazzjonalisti. U naf għaliex ħafna minnkom tkellmuni u tgħiduli imma allura kif ħadd ieħor ma interessax u baqa' għaddej. Imma aħna ħafna aħjar minn hekk. Aħna ħafna aħjar minnhom. Il-moment illi nkunu bħalhom ikun il-moment illi nibdew nitilfu il-fiduċja tan-nies. Niftakru nies bħal Ossingat, George Pulicino, Tonio Fenek, Jason Azzopardi u oħrajn illi bla appoġġ ta' dawk illi kienu jmexxu l-Partit Nazzjonalista dakinhar illi huma l-istess nies illi għadhom imexxu il-Partit Nazzjonalista llum baqgħu ikkakmati mas-siġġu tal-poter minkejja illi kienu qegħdin iġibu pajjiż arkubtejh. U aħna il-Maltin u l-Awċin tkellimna b'mod b'saħħtu. Għedna li dik il-politika maħmuġa tal-passat maċċa imposta fil-politika Maltija u bdejna nġibu l-bidla li ridna naraw u għalhekk eleġġejna l-Partit Laburista u kien il-Partit Laburista u għadu l-Partit Laburista illi qiegħed iġib dawk il-bidliet importanti f'pajjiżna illi tant kellna bżonn. Imbagħad dawn l-istess nies iridu jkunu huma illi jitkellmu fuq is-saltna ta' dritt, id-demokrazija, il-governanza tajba, meta fi żmienhom għamlu l-oppost, x'ipokrizija ta' nies.
Grazzi għal Prim Ministru għal grupp parlamentari Malti Laburista fil-Parlament Ewropew, ġejt afdat bil-ħidma fil-Parlament Ewropew bloqsma importanti ħafna għal pajjiżna tal-ġustizzja, il-governanza tajba, id-demokrazija, is-saltna ta' dritt u l-libertajiet ċivili fil-Kumitat Libe. Kif ukoll l-ambjent, is-saħħa, il-COVID-19, il-kanċer u l-ġrieda kontrih u s-saħħa mentali fil-Kumitat Envi. Il-bambin rrit li fil-ħidma tiegħi f'dawn il-kumitati ma nkunx waħdi minn Malta, imma ikolli persuna oħra. Għaliex jiena u Roberta Metsola qegħdin fl-istess oqsma fil-ħidma tagħna fil-Parlament Ewropew u nkopru l-istess kumitati. Però l-approċċ tiegħi u dak ta' Metsola huwa wieħed differenti ħafna. Għaliex l-approċċ ta' Tim Malta u l-approċċ tal-Partit Nazzjonalista huma differenti ħafna. Fil-waqt li ħadd ieħor stqar minn fomu stess, kap wara ieħor tal-Partit Nazzjonalista jgħidilna illi jistħi minn pajjiżna, aħna kull fejn immorru niftaħru f'pajjiżna, mhux għax għandna pajjiż perfett, iżda għax nafu kemm ksibna u nafu x'potenzjal għandna u ta' kuljum naħdmu biex inkomplu immexxu il-pajjiżna il-qudiem. Infatti f'dawn l-aħħar 3 xhur illi għalet fil-Parlament Ewropew, b'wiċċi minn qudiem u bi kburija mort qudiem il-Kumitat Libe, tkellimt mal-membri l-oħra tal-Kumitat u b'mod onest spjegajtilhom wieħed l-avvanzi bla preċedent illi għamilna biex insaħħu il-governanza f'pajjiżna. Avvanzi kbar illi saru f'din l-aħħar sena mill-Prim Ministru Robert Abela u oħrajn kbar ħafna wkoll illi għamilna matul dawn l-aħħar 8 snin. Din il-ġimgħa kif semma anke sieħbi Chris, kollha kemm aħna segwejna l-aħħar żviluppi mill-qorti. U nsaqsu tiftakru każ ieħor ta' dan it-tip fl-istorja ta' pajjiżna li xi ħadd instab ħati u eħel imqar ġurnata waħda ħabs. Il-qtil ta' Karen Grech, il-qtil ta' Raymond Caruana, ħlif paroli mill-politiċi dwar dawk il-każi oxxeni ma smajniex. B'differenza llum għaliex għandna istituzzjonijiet tal-pajjiż li qed jingħataw is-saħħa kollha neċessarja tagħhom u r-riżorsi kollha li kellhom bżonn, illum għandna l-ewwel persuna li nstab ħati fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u hemm il-fiduċja illi fi żmien li ġej il-każ ikun ukoll solvut fit-totalità tiegħu. U dil-ġimgħa dort il-membri tal-Parlament Ewropew illi qegħdin fil-Kumitat Libe għal darb'oħra u informajthom bl-aħħar żviluppi dwar dan il-każ u nassigurakom illi hemm sentiment ta' għarfien illi iva pajjiżna miex il-qudiem, hemm għarfien illi pajjiżna għamel dawk it-tibdiliet li kienu neċessarji u għamilhom għaliex jemmen fihom u mhux għaliex ġie sfurzat illi jagħmilhom. Però naf ħadd ieħor ukoll x'qed jipprova jagħmel fil-Parlament Ewropew. U nassigurakom illi mhux se jaħrab li xejn għax bl-istess mod illi Roberta Metsola ta' fil-kurituri tal-Parlament Ewropew u l-irkejjen kollha tiegħu bl-istess mod nafhom jien u se jsibuni hemmhekk nitkellem il-verità dwar pajjiżna, dwar pajjiż li fil-waqt li għandu l-isfidi tiegħu, għandu gvern u Prim Ministru li qed naħdmu flimkien ta' kuljum biex intejbu lil pajjiżna. U għaliex fil-kurituri naf x'inhuma jgħidu u nafu wkoll x'inhi l-intenzjoni tagħhom. Iridu illi l-Kumitat Libe jerġa' jiġi f'pajjiżna biex skont huma ikompli jinvestiga lil Malta. Li ma jafux li aħna ma ndejqux li jiġi l-Kumitat Libe f'pajjiżna, aħna ma nibżawx li jiġi il-Parlament Ewropew f'pajjiżna, anzi meta jgħiduli li qed jiġu instigati biex jerġgħu jiġu Malta, aħna jgħidulhom li huma merħba hekk, they are more than welcome illi jiġu f'pajjiżna u jaraw bajnejhom stess il-bidliet kbar li l-Prim Ministru Robert Abela flimkien mat-tim tiegħu ġabu f'pajjiżna sabiex immexxu lil pajjiżna il-qudiem. Pajjiż fejn is-saltna ta' dritt tirrenja, pajjiż demokratiku fejn l-istituzzjonijiet tiegħu huma indipendenti u fejn jaħdmu u fejn nagħtu importanza kbira lid-drittijiet tal-bniedem. U la qed nitkellem dwar id-drittijiet tal-bniedem ma nistax ma nurix l-apprezzament tiegħi lill-grupp tal-progressivi tas-soċjalisti u demokratiċi fil-Parlament Ewropew illi wara 3 xhur biss li fil-kariga afdani sabiex immexxi l-qudiem il-politika tiegħu fl-Unjoni Ewropea sabiex ikollna Unjoni Ewropea tal-libertà għal persuni LGBTIQ. Għaliex meta tmur qudiem il-Parlament Ewropew u titkellem bi kburija dwar is-suċċessi tal-pajjiż tiegħek,
tikseb il-kredibilità fuq l-xogħol li tkun għamilt qabel u tikseb il-kredibilità bħala pajjiż. U għalhekk tiġi fdat biex tmexxi il-qudiem dik il-politika li tkun mexxejt f'pajjiżek u testendiha mal-Unjoni Ewropea kollha. X'differenza? Min jistħi minn pajjiżu u min gburi b'dak kollu li qegħdin inwettqu f'pajjiżna u li għad ħankomplu nwettqu. U jekk ma tridx il-grupp tal-Partit Nazzjonalista fl-Ewropa, il-Partit Popolari Ewropew, wara din in-nomina iddeċieda illi jibgħat lil Mezzola biex tirrappreżentah f'din il-ħidma. Iddestinat biex naħdmu flimkien fil-Parlament Ewropew fuq l-istess oqsma. L-ironija hi li l-partit ta' kontra d-divorzju, il-partit ta' kontra l-Unjoni Ċivili, il-partit ta' kontra l-adozzjoni minn persuni ta' LGBTIQ, il-partit li tella lil Joan Kassar il-qorti fuq drittijiet ta' persuni trans, ingħata opportunità biex jipprova jiġbor ġieħu fuq drittijiet ċivili. Parti minn demokrazija li provaw joħonqu meta huma kienu fil-gvern. Jiena tejja ħanaħdmu flimkien biex immexxu u jkollna l-aqwa reżoluzzjoni fil-Parlament Ewropew dwar drittijiet ċivili. U sfortunatament, minkejja li irnexxiel indur u nġib l-appoġġ tal-partiti l-oħrajn fil-Parlament Ewropew, il-Ħodor, il-partiti tax-Xelluk, il-Partit Liberali, weħilna meta ġejna fl-uffiċċju ta' Mezzola. Għaliex għaltinna illi trid illi ma nikkritikawx jew nattakkaw lill-Ungerija għaliex qegħdin imorru kontra d-drittijiet ta' persuni LGBTIQ. X'ironija l-istess Mezzola illi fil-Parlament Ewropew ta' kuljum kienet issemmi lil pajjiżna u tipprova tpoġġi pajjiżna b'mod skur fuq dak kollu li konna qegħdin nagħmlu. Però dan ma jaqtalniex qalbna, ħankomplu naħdmu sabiex ikonna l-iktar reżoluzzjoni ambizzjuża u progressiva fli qegħdin nagħmlu sabiex ikonna l-aħjar xogħol għal persuni LGBTIQ fl-Unjoni Ewropea. Ħbib, m'għandix jien biex nidħol fuq ix-xogħol ieħor li qegħdin nagħmlu fil-Parlament Ewropew dwar il-qasam tas-saħħa, l-kanċer, ovvjament il-vaċċini COVID-19 li qegħdin naraw li pajjiżna miexi ħafna l-qudiem fihom u qegħdin immexxu ħafna l-qudiem minn pajjiżi oħrajn. Xtaqt nagħlaq biss b'kelma żgħira fuq l-ambjent. Pajjiżna grazzi għall Prim Ministru llum għandu viżjoni ambizzjuża ta' fejn irid jasal. Qed naħdmu biex sas-sena 2050 ikonna pajjiż ħieles mill-karbonju u dan fl-aħħar mill-aħħar u favur is-saħħa tagħna lkoll u ta' kull bniedem ieħor. Matul din is-sena kellna opportunità kbira biex nifhmu xi tfisser l-ambjent għas-saħħa tagħna. Il-messaġġ li tinwassal illum hu li waqqafna dinja sħiħa biex nipproteġu s-saħħa ta' xulxin u għamilna sew għax is-saħħa tal-bniedem tiġi l-ewwel, però hija niftakru li ħsara ambjentali għandha l-istess effetti jew għar. Flok inwaqfu d-dinja però bidliet żgħar bħala pajjiż li qegħdin nagħmlu u fuq bażi individwali nistgħu nġibu bidla kbira għall-ambjent u għal saħħitna. Kif ma ddejjaqniex nieħdu d-deċiżjonijiet iebsa fuq osma oħra, konvint li maħniex se nibżgħu nieħdu d-deċiżjonijiet tajba favur ambjent aħjar. Naf illi aħna l-uniku partit f'pajjiżna li nistgħu nwasslu lil pajjiżna għal dawn il-miri ambizzjużi għaliex aħna l-partit illi ma nibżgħux nieħdu d-deċiżjonijiet, aħna l-partit tal-onestà, aħna l-partit tal-bidla, aħna l-partit tal-progress u aħna l-partit Laburista ninaqdu wara l-Prim Ministru tagħna Robert Abela biex flimkien bħala tim Malta inkomplu nġibu l-aqwa għal pajjiżna. Grazzi ħafna. Nirringrazzjaw hemmhekk lill-Membru Parlamentari Ewropew Cyrus Engerer u issa, Sinjuri, nistiednu lill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela biex jindirizza din l-attività fir-Rabat. Inselmilkom u grazzi ta' din il-merħba sabiħa. Ħbib tiegħi ġimilu il-ħadd li għadda kien hemm xi ħadd li għalilna ġri tgħaddi l-pandemija ħalli mmorru għall-elezzjoni. U jien il dan ix-xi ħadd il-ħabib tiegħi ngħidlu illi l-elezzjoni issir meta niddeċidi jien u mhux inti. Bħal kif aħna mmexxu u mhux intom, u dan ngħidu b'sens tumilta, imma fl-istess waqt b'responsabbilità lejn il-mandat b'saħħtu li għandna mill-poplu Malti u Awċi biex immexxu.
Issa aħna kif jaf kulħadd l-elezzjonijiet ma jdejqunix. Naħdmuhom u nirbħuhom. U lil min qalilna li fadlilna żmien qasir fil-gvern inwieġbu u ngħidlu li inti taf li fadallek żmien qasir bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Għaliex min poġġik fis-siġġu u l-min neħħejt mis-siġġu qegħdin jaħdmu bis-saħħa biex jiżguraw li inti tibqa' għal żmien qasir bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Però ħbib tiegħi jien ukoll iva irrid li noħorġu mill-pandemija bħal kull wieħed u waħda minnkom. Irrid li noħorġu mill-pandemija iżda għax irid nara li n-nanniet janqu lin-neputijiet tagħhom. Irrid nara lin-negozji ta' pajjiżna illi jagħmlu l-profitti tagħhom u jkomplu jħadmu lil ħaddiema. Irrid nara l-familji tagħna jirrilassaw b'mod tranquill, jieħdu l-vakanzi tagħhom, ikunu jistgħu jsifru barra l-pajjiż mingħajr miżuri restrittivi. Irrid nara pajjiżna li jintela bit-turisti sabiex l-industrija tat-turiżmu terġa' tirpilja u dak l-impjiegi kollha li tiġġenera jerġgħu jissaħħu. Għalhekk aħna rridu li noħorġu mill-pandemija u dik hija d-differenza ewlenija. Tim Malta. Tim Malta li ma jimxi qatt bl-interess politiku partiġan imma li jpoġġi l-interess nazzjonali l-ewwel. Differenza fundamentali din illi toħroġ bejn iż-żewġ partiti ewlenin illum. Tim Malta u min qed isib kull skuża biex ma jissieħibx f'Tim Malta. U ta' kull ġimgħa ħbib tiegħi qiegħda toħroġ din id-differenza ewlenija bejn iż-żewġ partiti politiċi u qiegħda toħroġ għax il-kuluri vera ma jdumux ma jinkixfu. Tista' tkun attur tajjeb, imma il-politika mhijiex teledram. F'xi ħin il-maskla taqa' u tibda tinkixef x'int. Delija ta' qabel il-kap tal-oppożizzjoni tal-lum ipprova juri li huwa differenti, ipprova almenu. Wara li ma kienx iżda b'dak kollu li smajna li kien qed jiġri minn wara. Il-kap tal-oppożizzjoni tal-lum laqqa sforz biex juri li hu differenti ma qed jagħmel. Jew ma jistax jagħmel. Għax minn poġġieħ fis-siġġu mhux qed iħallih. Għax hekk jiġri meta s-siġġu tiegħek ma tkunx irbaħtu bil-fiduċja li tkun bnejt tul is-snin. Imma tkun ħallejt li tiġi mqiegħed. Rajna fl-aħħar jiem. X'kellna? Kellna ġimgħa fejn kellna riżultati fil-ħidma tal-istituzzjonijiet li vera jagħmlu gburi. Kellna breakthrough fl-investigazzjonijiet dwar il-każ ta' Daphne Caruana Galizia. U x'rajna? Rajna attakk fin u f'okkażjonijiet mhux daqstant fin li reġa' beda b'mod konsistenti kontra l-istituzzjonijiet. Mela l-ewwel għamlu xhur jgħidu li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna mhux qed jaħdmu. Kif raw li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna qed jagħtu riżultati effettivi tagħhom rashom. Ma jifilħux jaraw l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna jaħdmu. U dik hija r-realtà li kollha kemm aħna rajna quddiem għajnejna din il-ġimgħa. L-istess nies li dil-ġimgħa r-reazzjoni tagħhom kienet qalulna imma domtu wisq l-istituzzjonijiet damu 40 xahar biex taw riżultat effettiv. L-istess nies iżda li mbagħad fejn tidħol l-inkjesta pubblika qed jgħidulna ħalluha ddum kemm tista'. Din hija l-ipokrezija ta' min qiegħed jitkellem illum. Ifittxu kull skuża biex ma jingħaqdux ma' Tim Malta għax il-kelma għaqda tbeżżagħhom
Jekk hemm kelma li twerwer lill-oppożizzjoni hija l-kelma għaqda. U l-għaqda hija dik il-kwalità ewlenija li dal-moviment huwa konvint minna, l-għaqda nazzjonali. F'mument hekk importanti dil-ġimgħa ħbib tiegħi nixtieqkom tapprezzaw x'kien ifisser din il-ġimgħa. Mument fejn il-maturità politika u r-responsabbiltà kienet titlob li flimkien bħala tim Malta nibatu messaġġ wieħed barra minn xtutna illi l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna qegħdin jaħdmu u minflok kellna kurrenti ġejjin min naħa tal-oppożizzjoni li raw kif għamlu biex batu messaġġ kontrastanti. Messaġġi minn taħt li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna mhumiex qed jaħdmu, messaġġi biex idaħħlu d-dubju fil-ħidma tal-istituzzjonijiet. Di xi ħaġa li ma nasal qatt biex nagħmilha. Tkellimna b'mod ċar u rejna bil-fatti kemm għandna fiduċja fl-istituzzjonijiet. Xodda tajna lill-istituzzjonijiet f'dawn l-aħħar xhur biex setgħu jagħtu r-riżultati effettivi li qed jagħtu llum. Jien iddefendejt kull istituzzjoni ta' pajjiżna f'dal aħħar xhur. U hekk beħsibni nagħmel. U se nibqa' niddefendihom bis-saħħa kontra kull attakk illi qed isir kontrihom ħalli nħallihom jaħdmu b'serenità. Jien nifhem li hemm l-establishment ta' qabel l-2013 li issa refa' rasu li ma jistax iġerraħ il-fatt li l-poplu ma jridx jaf bihom. Ma jridux jaċċettawha din. U qed jirritaljaw kontra l-poplu billi jpattulu lura. Jien ngħidilhom li se nkun sod ħafna u mhux se nħallikom tpattuha lin-nies. U rejna ħbib tiegħi kemm dil-ġimgħa kemm erġajnu rejna li aħna l-forza f'dal pajjiż li taħdem favur is-sewwa. Dak li għamilna f'dawn l-aħħar xhur ma kienx biss kwistjoni ta' riformi fil-liġijiet, imma kienet dikjarazzjoni ta' prinċipji. Intix onest jew le meta titkellem. Intix ġenwin jew le f'dak li temmen. Iva, tejjibna fej ħassejna li kellu jitjieb u saħħaħna fuq it-tajjeb illi diġà kellna. U għalhekk illi konsistentement baqa' jafdana l-poplu, konsistentement. Fiduċja minn nies fina illi tista' tħossa, tanġibli tħossa l-fiduċja illi għandhom in-nies fina. Għax magħna taf fejn qiegħed. Għax dak li wedna wettaqnieh. Jiwiet tmexxija serja. Qed iwettaqa. Meta tkun forza favur is-sewwa, iva, tittieħu deċiżjonijiet ibsa. Rosjen din il-ġimgħa ġabet l-interessi tal-gvern u tal-pajjiż qabel tagħha personali. F'mument fejn kienet qed taħdem bis-saħħa favur numru ta' riformi importanti fil-pajjiż. Riformi li mhumiex se jieqfu. Ħasset li fil-waqt li kellha tiddefendi jisimha, tnaddaf isimha, kif għandha kull dritt li tagħmel, fl-istess waqt b'mod matur iddeċidiet illi fil-waqt li teżerċita dan id-dritt ma timpattax fuq il-ħidma tal-gvern. X'differenza minn ħaddieħor. X'differenza mill-oppożizzjoni. U jillilkom ħbib tiegħi nifhimkom meta tgħiduli forsi b'sens ta' rabja wkoll. Imma ħaddieħor jaħrab minn kollox, jaħrab minn kull responsabbilità. U tagħna dejjem ilaqtuha. Nifhimkom. Imma aħna fdati għaliex immexxu bl-eżempju. U dik hija differenza fundamentali. Aħna fdati minn nies biex immexxu bl-eżempju. Però ora xi ħadd jaħseb li aħna dajfa. Intelligenti iva, dajfa le. U dajfa ma se nkunu qatt.
Forsi vera li fil-moment weġġa, imma wara toħroġ ferm u ferm aktar b'saħħtek. U waraw, ħbib tiegħi, x'qed jiġri lill-kap tal-oppożizzjoni. In-nies ġandunaw li jiddeċiedi li ma jiddeċiedi qatt, ma jieħu stand fuq xejn. Fuq xejn. U nsaqsih jien illum. Rożjen dil-ġimgħa tat eżempju ta' kif isiru l-affarijiet. U nsaqsih jiena, x'se tagħmel b'Adrian Delija? X'se tagħmel b'Jason Azzopardi? X'se tagħmel b'Kristi De Bono? X'se tagħmel b'Hermen Schiavone? Sal-lum minkejja allegazzjonijiet serjissimi kontrihom baqa' ma għamel xejn. U tafu għaliex mhux biss m'għamel xejn imma mhux se jagħmel xejn. Għax m'għandux l-awtorità biex jiddeċiedi, għax jibża jiddeċiedi. Għax minn poġġieħ qed jiġbidlu l-ispak u jgħidlu dik ma tistax tagħmilha, dik ma tistax tagħmilha. Hemm tittamel kif ngħidulek aħna, hemm tittamel kif niddiriġuk. Dak kollu li ma jagħmlekx mexxej. U dik hija r-realtà li llum tinsab fiha l-oppożizzjoni ta' pajjiżna. Ħatar COVID team mhux biss li ma ddeċida xejn, missu għadna nistennew id-deċiżjonijiet tagħhom, imma li huwa mmexxi minn persuna li kontrija kif tafu għandha għaddejjin proċeduri, mhux investigazzjoni, għandha għaddejjin proċeduri fuq il-ħruġ ta' ċertifikati mediċi foloz. Issa jiena nsaqsi bl-istess raġunament li qed nużaw li semmew dil-ġimgħa li kellu jintuża fil-każ ta' Rożjen Kutajjar. U kif mexxiti? Kif? Inti llum qiegħed tagħżel li taħtru biex imexxi l-COVID. Daw l-inkonsistenzi u din hija fuq kollox id-differenza ewlenija li hemm bejnietna u bejn l-oppożizzjoni. Gvern li jimxi bil-prinċipji tas-serjetà għal oppożizzjoni li timxi bil-konvenjenza. U ħbib tiegħi insaqsi jien illum. U nixtieq illum li niddedika ftit ħin li nitkellem fuq l-oppożizzjoni għaliex verament kont disgustat dil-ġimgħa fl-isfond ta' żviluppi tant importanti li kellna li juru kemm dan il-pajjiż huwa miexi fid-direzzjoni tas-serjetà li jkollok dat tip ta' attakki minn taħt, tat tip ta' attakki frontali biex jagħmlu minn kollox biex iħammġu lill-isem pajjiżna. U insaqsi il-kap tal-oppożizzjoni x'se jagħmel dwar Adrian Delija? Allegazzjonijiet tal-waħx li hemm fil-konfront tiegħu u jibqa' ma jċaqlaqx seba' biex jieħu deċiżjoni dwaru. U tibda ssaqsi lilek innifsek kif jista' jkun li inti jkollok membru parlamentari fil-grupp parlamentari tiegħek li dwaru hemm allegazzjonijiet koroħ daqstant u tibqa' ma tagħmel xejn dwaru. U tibda tisma' mbagħad u tistaqsi lilek innifsek Għaliex fuq naħa tattakka b'tant vuċi lill-gvern u meta tiġi għalik innifsek tiddeċiedi li ma tagħmel xejn. Tibda tistaqsi lilek innifsek kif jista' jkun għandek kap tal-oppożizzjoni li fih dan għandu nies bħal Jason Azzopardi illi għandhom il-kwalitajiet kollha li m'għandux ikollu bniedem li qiegħed fil-politika u jibqa' ma jerfax seba' dwaru jieħu d-deċiżjonijiet il-korretti li għandhom jittieħdu. Dwar Adrian Delija nerġa' mmur fuq għax in-nies qed isaqsu. Kif bl-istess kejl issa li intom għedtu li kellu jintuża fuq Rożjen Kutajjar mhix qed timxi bl-istess mod fuq Adrian Delija. U forsi r-raġuni hija waħda sempliċi. Għax qed jipprova jżommu kwiet. Għax qed jibża li jwarbu mis-siġġu. Għax qed jibża li jagħmillu dak li huwa għamel lilu. U issa l-għażla li għandhom in-nies qudiemhom hija waħda. Ta' gvern immexxi mill-prinċipju tal-korrettezza għal oppożizzjoni li tiddeċiedi li ma tiddeċidix. Li tajba fin-negattiviżmu imma meta tiġi biex tmexxi u tieħu d-deċiżjonijiet tibqa' ma toħodhom qatt. U għalhekk ħbib tiegħi illi aħna differenti.
Differenza li qed tissarraf f'aktar fiduċja fina. F'dati li nistgħu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. F'dati bl-ekonomija. Għax aħna f'dati nistgħu inwettqu it-twemmin laburista. U fl-aħħar mill-aħħar dan kollu li għadni kif tħaddi dwaru jissarraf f'din il-fiduċja li tant hija meħtieġa biex tkun tista' tmexxi l-interessi ta' pajjiż il-qudiem. F'dati bir-riformi. F'dati biex inżidu l-pensjonijiet. F'dati biex saħansitra naqqasna t-taxxi f'mument ta' pandemija. Aħna ħbib tiegħi tafu li waqt pandemija naqqasna t-taxxa ta' trasferiment tal-proprjetà. Meta kull pajjiż ieħor kienet imur f'direzzjoni ta' austerità, aħna naqqasna it-taxxi. F'dati biex insewwu l-inġustizzji. F'dati biex qassamna miljuni, mijiet ta' miljuni ta' euro waqt pandemija biex salvajna n-negozji, biex salvajna eluf, għexieren eluf ta' impjiegi. Għalhekk in-nies qed jafdaw lilna għax jafu li aħna ġenwini li dak li ngħidu inwettquh li magħna ta' fejn qiegħed li aħna onesti f'dak li ngħidu lin-nies u ħadd ieħor le. U t-twettiq ta' twemmin laburista l-ġustizzja soċjali wieħed mill-ewwel mill-erba' prinċipji ewlenin li fuqhom huwa msejjes il-moviment tagħna wettaqnieh fil-prattika il-bieraħ. Ġimilu tajtkom kelma li se nniedu riforma fil-liġijiet tal-kera dwar il-kirjiet ta' qabel l-1995 il-bieraħ ħabbarna l-pjan. Pjan li huwa ibbażat fuq tliet prinċipji ewlenin li ħadd ma jispiċċa bla saqaf fuq rasu. Dak il-prinċipju ewlieni li tant nemmnu fih li kull ċittadin ta' dan il-pajjiż għandu dritt li jkollu saqaf fuq rasu. It-tieni prinċipju li l-inċertezza u l-biża li hemm fost ħafna pensjonanti bħalissa nibdluha f'ċertezza u serħan il-moħħ. U t-tielet prinċipju li s-sidien jirċievu kumpens ġust għall-proprjetà tagħhom. U meta qed nitkellem dwar sidien, maħniex qed nitkellmu dwar spekulaturi, qed nitkellmu forsi hawn minn minnkom hawnhekk qudiemi illi wirtu proprjetà mingħand il-ġenituri tagħhom, proprjetà waħda, u dil-proprjetà hija milquta b'kirja ta' qabel in-1995 u qiegħda okkupata minn ħadd ieħor. B'kera li tagħti 230 euro fis-sena. U tfal tagħkom iridu jissalbu biex jieħdu loan u jixtru proprjetà tagħhom. U intom ma tistgħux taddulhom dik il-proprjetà fil-waqt li m'intomx qed tieħdu kumpens tagħha. U b'dak li għamilna l-bieraħ indirizzajna din l-inġustizzja. L-inġustizzja tas-sit tas-sidien ta' dawk l-10,000 post li ma kienux qed jieħdu kumpens xieraq għall proprjetà tagħhom u l-inġustizzja li kellhom mal-10,000 familja li jafu li għada jistgħu jirċievu ittra bl-avukat jew biex jitilqu l-barra mill-post jew biex il-kera titla' daqs kemm hija l-pensjoni tagħhom. Dik ir-realtà. Kellek 10,000 familja llum sal-lum u sakemm dik il-liġi tidħol fis-seħħ illi ma jafux se jiġri għada fuq l-iktar ħaġa importanti f'ħajtek, id-dar tar-residenza tiegħek. Dik l-inċertezza neħħejniha. U neħħejniha billi għamilna ħbib tiegħi riforma li tant hija kbira meta l-bieraħ filgħodu tant kont emozzjonat waqt li qed inħabbru r-riforma għax waqt li qiegħed inħabbar dak li preparajna inħkimt minn sens ta' emozzjoni. U għadda li qed nitkellem dwaru llum huwa l-veru eruq laburista, eruq soċjalista li aħna għandna.
li tajna soluzzjoni li għal 20 ta' snin kulħadd xeħita taħt it-tapit. Problema li kulħadd beża imiss magħha. U kellna reazzjoni, fil-għaxija smajt ir-reazzjoni tal-oppożizzjoni. Issa ħanibdew minn x'proposti għamlu il-Partit Nazzjonalista dwar ir-riforma fil-kirjiet. Xejn. Intom, kulħadd kien jaf li bdejna nitkellmu dwar ir-riforma fil-kirjiet, tafu li l-oppożizzjoni m'għamlitx proposta waħda li hi waħda dwar ir-riforma fil-kirjiet. Xejn. Oppożizzjoni bla idejat. Imma mhux hekk biss, flaxija segwejt ir-reazzjoni tagħhom. Laqqas kienu kapaċi jagħtu reazzjoni għal riforma ambizzjuża li għamilna aħna. Taf x'qalu? Ftit wisq u tard wisq. U għalhekk li mhumiex kredibbli għax meta lin-nies tgħidilhom ftit wisq, meta lis-sidien tgħidilhom ftit wisq. Tajtuna. Is-sidien mhumiex se jiftakru li 10 snin ilu r-riforma li għamel il-Partit Nazzjonalista kienet tfisser li ttihom 185 euro fis-sena u r-riforma tagħna tfisser 10,000 euro fis-sena. U tgħidu li ħbib tiegħi it-tard wisq. It-tard wisq. Intom kontu ilkom fil-gvern 25 sena. U r-riforma li għamiltu fuq il-kirjiet ta' qabel in-1995. Kienet waħda li flok solvit il-problema, ħolqot problema ġdida. Kienet riforma li l-bażi tagħha kien il-qerq. Għal xiex il-qerq? Ir-riforma tagħna bbażata fuq sens ta' ġustizzja. Ir-riforma tagħhom kienet waħda li daħlet sens fals ta' sigurtà fl-inkwilini. Li l-inkwilini qaltilhom serħu raskom b'dak li għamilna aħna intom protetti. U l-qrati ġurnata wara ġurnata mill-għada tar-riforma tal-2009 għalulhom ma bdiltu xejn. Mela taw sens fals ta' sigurtà lill-kerrejja ta' djar. L-sidien daħqu bihom f'wiċċhom għax qalulhom ħaqkom ta' proprjetà li tista' tiswa 300,000, 400,000. Kull ma ħaqkom 185 euro fis-sena. Dak kienu r-riformi illi għamlu dakinhar u tisma' r-reazzjoni tal-bieraħ u tkompli tifhem kemm għandna oppożizzjoni li ħlief fin-negattiviżmu ma hi kapaċi f'xejn. U għalhekk ħbib tiegħi dik id-differenza bejn gvern lir-riformi l-kbar mhux talli ma jibżax minnhom, talli jidħol għalihom b'determinazzjoni u b'konvinzjoni ċara ta' fejn irridu naslu. Kienet l-istess determinazzjoni li f'pandemija waslitna biex insalvaw 20,000 ta' impjiegi. Immaġinaw kieku f'dal-aħħar xhur ma kenniex idejat ta' kif se mmexxu. Kieku għadna nitkellmu u ma niddeċidu qatt. Kienet l-istess sens ta' determinazzjoni u direzzjoni fit-triq it-tajba li salvatna, li waslitna biex insalvaw eluf ta' negozji. Kienet l-istess sens ta' tmexxija tajba u direzzjoni tajba li illum u qed nitkellmu fuq illum qegħdin bil-bosta fuq quddiem nett tal-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea bħala l-aktar pajjiż li għandu l-aqwa rata ta' tilqim ras għal ras. Ħarsu lejn l-istatistika uffiċjali li qiegħda toħroġ mill-Kummissjoni Ewropea u tara kif pajjiżna mhux biss aħna ħadna deċiżjonijiet kruċjali biex ġibna kemm stajna dożi tal-vaċċin imma qegħdin imma mhux biss fuq quddiem nett b'ħafna jekk tħarsu lejn il-grafs ta' kif qegħdin inlaqmu lin-nies tagħna, mhux fuq quddiem nett bi ftit, fuq quddiem nett b'ħafna fost l-istati membri tal-Unjoni Ewropea, ma dan ma sarx b'kombinazzjoni sar għax qegħdin iffokati fuq kif immexxu lil dan il-pajjiż. Ħadna deċiżjonijiet oħrajn kruċjali biex inżommu l-ekonomija għaddejja. Fl-eqqel tal-pandemija, f'Ġunju li għadda, deċiżjoni strateġika. Konna nafu li s-settur
tal-kostruzzjoni huwa settur jew mutur kruċjali għall-ekonomija ta' dan il-pajjiż. U kellna qudiemna deċiżjoni importanti. Inħallux l-affarijiet kif huma u naraw kif immorru, jew natux inċentiv bis-saħħa biex ninċentivaw lil dan is-settur. U ħadna d-deċiżjoni kuraġġuża kif tafu, naqqasna ir-rata tat-taxxa b'mod sostanzjali kemm dik tax-xiri kif ukoll tal-beħ tal-proprjetà u r-riżultati jitkellmu waħedhom. U din ir-rata ta' taxxa naqqasniha għal konvenji li jiġu firmati sa Marzu ta' din is-sena bil-kuntratt finali mbagħad isir sa Diċembru ta' din is-sena. Iddeċidejna ma bżajniex u r-riżultat ta' dik id-deċiżjoni wera kemm konna korretti meta ddeċidejna. U l-lum ħbib tiegħi mhux biss iddeċidejna, imma smajna wkoll. Smajna għaliex idejna qiegħda fuq il-polz u nisma' nħobb nisma' mingħand in-nies x'qed jgħidulna n-nies. Ta' kuljum nisma' x'qed jgħidulna n-nies mit-toroq fejn qed naħdmu tajjeb, fejn nistgħu nkunu differenti u fost oħrajn fuq il-beħ tal-proprjetà nisma' mingħand in-nutara, mingħand żgħażagħ li jixtiequ jixtru u qed jgħidulna ma nista' nlaħqu l-konvenju sa Marzu. Hemm problemi waħda jew oħra li mhux se jippermettulna niffirmaw il-konvenju sa Marzu. U minħabba fekk se nitilfu it-tfaddil li konna se nagħmlu mit-taxxa. U llum ħbib tiegħi se nerġa' nagħti s-serħan il-moħħ illi d-data li fiha irid jiġi iffirmat il-konvenju se nestenduha minn Marzu għal Lulju ta' din is-sena. Sabiex nagħtu s-serħan il-moħħ liż-żgħażagħ tagħna li jistgħu jidħlu fil-konvenji għax-xiri tal-proprjetà tagħhom bit-tranquillità, nagħtu s-serħan il-moħħ ukoll lis-settur b'mod ġenerali kif nibqgħu nagħtu l-istess serħan il-moħħ lil kull settur ieħor f'pajjiżna. U għaliex niddeċiedu u mhux nittitubaw, erġajna estendejna l-għajnuna finanzjarja li qed nagħtu lil-sidin tal-bars, l-operaturi tal-bars u tal-każini għaliex qed nitolbuhom jerfgħu iżjed minn ħadd ieħor peace fit-trażżin tal-imxija tal-COVID filwaqt li ħadd ieħor jinstiga azzjonijiet fil-fema tiegħi mhux meħtieġa biex intawlu kemm jista' jkun ir-ritorn lejn in-normalità. Dik id-differenza ewlenija. Aħna nappoġġjaw lil kull negozju biex ma jerfax waħdu biss aktar milli jiflaħ, ma nħallu lil ħadd waħdu filwaqt li ħadd ieħor irrewwaħ minn taħt biex isiru azzjonijiet biex jittawwal kemm jista' jkun ir-ritorn tal-pajjiż lejn in-normalità. U ħbib tiegħi għax għamilna dan kollu f'dawn l-aħħar xhur, illum għandna l-aktar poplu ottimist fost il-pajjiżi stati kollha tal-Unjoni Ewropea. Fost il-membri tal-Unjoni Ewropea aħna l-aktar pajjiż poplu li jinsab ottimist. Għax għandna tmexxija li toħloq fiduċja. Fiduċja tibqa' dak l-element ewlieni li jagħtik il-kredenzjali biex tmexxi li n-nies jafdawk. Mhix xi ħaġa illi ġiba malajr il-fiduċja. Il-fiduċja ġiba bl-azzjonijiet konsistenti tiegħek, bil-mod kif in-nies jiġġudikawk f'dak li tagħmel ta' kuljum. Bil-mod kif in-nies jarawk illi għandek viżjoni għal pajjiż. Fejn jarawk li trid tmur in-nies. Għandekx il-viżjoni li tasal għat-titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies, jew intix mitluf fil-li tkun distruttiv u negattiv fuq kollox xi qegħdin nofru għal dan il-pajjiż. Fix-xhur li ġejjin, x'qegħdin nofru aħna għal Malta u Għawdex li tant inħobbu. Hija l-fiduċja illi tħallina ninvestu fl-aktar setturi importanti għal pajjiżna. Għax bħalma nemnu fix-xogħol, kif semma Cyrus, nemnu
fl-ambjent. Kemm se tkun din tema importanti għal pajjiżna fis-snin li ġejjin. Anzi, illum. L-ambjent illum kemm huwa ta' priorità. Priorità għalija, priorità l-gvern immexxi minni, priorità għal poplu kollu. U x'legat se nħallu l-itfal tagħna? Irridu nħallulhom legat ta' ambjent li jkun wieħed san u kif ħan ibbilanċjaw bejn il-progress ekonomiku u ambjent b'saħħtu. Dil-ġimgħa stess nidejna skemi ġodda biex in-nies jinvestu f'enerġija aktar nadifa. 9 miljun euro fis-sena li se nħallu fi bwut in-nies b'dawn l-inċentivi li nidejna. Mhux biss nidejna skemi ġodda, imma aktar minn hekk irranġajna skemi li kienu short-sighted ta' żmien gvern nazzjonalista. Għax hekk kienu jagħmluhom l-affarijiet fi żmienhom, skemi li bilkemm jaraw sada, aħna bil-kontra għandna viżjoni li hija waħda kemm fl-immedjat kif ukoll fit-tul għal dan il-pajjiż. It-tajjeb nibnu fuqu fil-waqt il-liva fejn stajna għamilna ħjar u fejn għamilna żbalji nirranġawhom. Tinsewx iżda ħbib tiegħi li ver ilna 7 snin fil-gvern, imma huwa daqstant ieħor minnu li għandna 25 sena ta' żbalji ta' gvern nazzjonalista li rridu nsewwuhom ukoll. U x'irridu nsewwu fost oħrajn? Jakkużawna illi żvilupp bla rażan kullum kien. Waħda mill-akkużi li għamlulna ta' kuljum. Jakkużawna li l-ambjent tajnieh bis-sieq. U jiena niskanta kif jitkellmu b'dan il-mod. Niskanta għaliex l-iżvilupp tal-bini li qed isir illum huwa skont il-pjanijiet lokali li għamel il-Partit Nazzjonalista fl-2006. Il-famużi pjanijiet li għamel il-Partit Nazzjonalista fl-2006. U tistaqsuni imma illum hemm kap tal-oppożizzjoni li ma kienx hemmhekk fl-2006. Vera. Imma l-arkitett tal-isfreġju ambjentali u fil-pjanijiet lokali tal-2006 illum huwa lit il-leminija tal-kap tal-oppożizzjoni li ġimqiet hemmhekk biex jagħti l-ordnijiet fil-Partit Nazzjonalista minn min qed jiġbed l-ispak fuq wara u minn wara inserta jgħix viċin hawnhekk kombinazzjoni u nistaqsi jiena hija din is-sens ta' trasparenza u serjetà fit-tmexxija li aħna rridu li pajjiżna jimxi biha l quddiem. U jekk irridu nitkellmu fuq kif isiru l-affarijiet b'serjetà u fuq kif kienu jsiru l-affarijiet qabel l-2013, ejja nħarsu. Eżempju dan wieħed tal-2006, kif saru ir-reviżjonijiet tal-pjan lokali. Eżerċizzju li m'hemmx kelma oħra li ssejjaħluh li foxxien. U lillum, sal-lum il-pajjiż għadu qed jerfa' il-pis tiegħu. Dik hija r-realtà. U tgħidu li ma dak huwa l-passat. Ma tajjeb li ma ninsewx il-passat. Tajjeb għax il-passat mhux biss huwa mera tal-futur, imma meta inti n-nies li kienu jmexxu fil-passat huma l-preżent, dak ifisser li għada l-oppożizzjoni dak għandha x'toffri more of the same minn dak li kellna qabel l-2013. U dik hija l-għażla ewlenija li llum għandna qudiemna, l-għażla bejn gvern konvint mis-serjetà fit-tmexxija, mit-trasparenza, milli jkompli jsaħħaħ l-ekonomija, milli tejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies, gvern li huwa verament konvint li dan il-poplu ħaqqu l-aqwa livelli ta' tmexxija. U nifhem li issa tellajna l-standards. L-standards ta' dak li huwa mistenni fin-nies li huma fil-politika, l-standards ta' performance ta' gvern, u hemmhekk illi f'daw l-aħħar xhur tellajna daw l-standards u l-għażla hija waħda. Jew se nkomplu ntellawhom il fuq, jew se nippermettu li jerġgħu jmorru lura. Jien determinat li dal-pajjiż
nibqa' immexxih il-qudiem bis-saħħa. Uħbib tiegħi x'ma tkunx pożittiv meta dil-ġimgħa kelli l-opportunità storika illi nagħmel telefonata mal-Secretary of Transportation tal-Istati Uniti Pete Buttigieg li għandu eruq Maltin missieru Malti mill-Ħamrun u kellna diskursata tant ammirajt il-fatt. Iħobb lil pajjiżna iktar milli jħobbu esponenti ewlenin fl-oppożizzjoni. Vera xi ħaġa li laqtitni. Tant ħadd pjaċir nitkellem jew dwar il-Ħamrun u spjegali kif il-familja tiegħu illum tgħix San Pawl il-Baħar, tant jitkellem bożza dwar dan il-pajjiż u ħadd ieħor jkisser f'isem pajjiżna, jipprova jħammeġ isem dal-pajjiż u tħadditna u rajt kemm għandna ma' Pete Buttigieg viżjoni komuni fuq l-ambjent, fuq kif naraw is-settur tat-trasport illi jrid ikun kontributur ewlieni fit-tnaqqis tal-emissjonijiet, kontribut ewlieni mis-settur tat-trasport biex nilħqu it-targets ta' tnaqqis tal-emissjonijiet sal-2030 u aktar importanti sal-2050 biex naslu għal carbon neutrality. Targets ambizzjużi tgħidu li 30 sena oħra. Irridu naħdmu ħafna, naslu wkoll. L-istess viżjoni dwar id-drittijiet ċivili, viżjoni liberali, semmejtlu il-bidliet li se nkunu qegħdin inresqu fil-qasam tal-possess dwar il-kannabis, dwar kif se nneħħu dik li nsejħilha l-umiljazzjoni li kienu qed isofru żgħażagħ tagħna li jiġu arrestati fuq joint, jittieħdu l-assa, jittieħdilhom statement, jitresqu quddiem tribunal, jiġu multati b'sogru li tirrovina l-futur tagħhom. Spjegajtlu dak li qed nagħmlu li aħna dan kollu mhux se nħalluh isir iżjed qabel miegħi għal dik hija triq il-qudiem li inti tkun voċiferu fil-leħen liberali u tiddefendi liż-żgħażagħ ta' pajjiżek. Spjegajtlu wkoll dak li qegħdin nagħmlu fuq l-ambjent lilin mill-miri dwar it-trasport u rajt kemm għandna dal-viżjonijiet, dil-viżjoni li hija waħda komuni. U hemmhekk fejn tagħmel il-kuraġġ illi tgħid iva jiena qed nagħmel differenza għal dan il-pajjiż u meta ngħid jiena huwa l-kabinett tal-Ministri, il-grupp parlamentari, dak kollha. Is-soċjetà l-pajjiż mod ġenerali u għalhekk nitħadded dwar Tim Malta, ma nitkellimx dwar gvern, ma nitkellimx dwar kabinett, Tim Malta. Aħna li qegħdin hawn kollha flimkien, dak kollha ta' rieda tajba li lil tal-pajjiż irridu jaraw ħmiex il-qudiem. Dak kollha illi għada se jkunu qegħdin isegwuna mill-Parlament. Gburi ħafna li għada se nkun qed nibda id-diskussjoni dwar l-emendi fil-liġi tad-divorzju fejn fil-waqt li ħadd ieħor għamel minn kollox biex id-divorzju ma jidħolx f'pajjiżna u kien frontliner biex id-divorzju ma jidħolx u min kellu problema fiż-żwieġ tiegħu ma jkollux opportunità li jibni familja, għada jien se nkun fuq in-naħa l-oħra biex nara li l-liġi tad-divorzju tkompli tissaħħaħ. U jien konvint li għada f'dit diskussjoni li se jkollna fil-Parlament se jkun hemm intom kollha magħna. Tim Malta flimkien li nemmnu fid-dritt ta' kull wieħed u waħda minnha li jkollu opportunitajiet ġodda fil-ħajja tiegħu. Aħna maħniex gvern li jiġġudika. Ma nistax jien qatt nasal biex niġġudika lil żagħżugħ jew żagħżugħa għax kellhom joint. Min jien biex niġġudika żagħżugħ jew żagħżugħa għax kellhom joint jew ammont żgħir ta' cannabis. Jew jien biex niġġudika l xi ħadd għaliex kellu problema fil-ħajja ta' żwieġ tiegħu u ngħidlu int ma tistax terġa' tiżżewweġ. Min jien. U din hija mbagħad id-differenza l-oħra fundamentali bejn min qed jimmilita fuq in-naħa tal-oppożizzjoni llum u aħna. Tim Malta. Illum hemm l-istess nies li fl-2011 b'mod ipokrita u ifmuni għal xi qed ngħid ipokrita kienu frontliners kontra d-divorzju. Fil-Parlament minkejja dak li qal il-poplu ivvotaw bil-qalb xorta kontra dak li qal il-poplu għax huma kienu komdi mod ieħor.
Dik ir-realtà u llum aħna kellna l-kuraġġ li smajna li mill-2011 sal-lum kien hemm in-nies li qalulna mhux sew għaliex jien isseparajt. U għandi jkolli noqgħod nistenna 4 snin biex nerġa' niżżewweġ. Sens tagħmel li jkollok bniedem li għandu 40 sena li kellu nkwiet fi żwieġ, issepara u tgħidlu u għandu relazzjoni ġdida u tgħidlu le tistenna 44 sena issa biex terġa' tiżżewweġ. Dawn huma. Sa jew tkun tħoss għan-nies, jew tkun tħobb lin-nies, jew qalbek tħabbat mal-polz tan-nies, jew kellha lin-nies tgħidilhom jien ma jinteressanix minnkom, komdu jien u problema tagħkom. U dik id-differenza l-oħra. U għalhekk ħbib tiegħi li meta tilkom noħolmu kbir għal pajjiżna tilkom hekk għax nemmen fil-pajjiż. Nemmen fil-ħiliet ta' kull wieħed u waħda minnkom. Kif rajn iva, għaddejna minn sena iebsa fejn iffaċċjajna pandemija li ħadd ma stenna li ħadd tiġi fuq pajjiżna u fuq id-dinja u kellna mumenti ta' sfida. Imma aħna l-isfidi ma bżajna minnhom qatt. U maħnissa nibżaw mill-isfidi. Għandna storja kbira li dejjem uriet li aħna l-gvern li quddiem l-għażliet diffiċli inkunu fuq in-naħa tas-sewwa. U hekk beħsibni nibqa' nagħmel. Għamlu kuraġġ, ngħixu f'pajjiż sabiħ fejn ikbar ma huma l-isfidi, ikbar ma hija s-saħħa tal-poplu tagħna. Iktar jirbaħ bis-saħħa tim Malta, għalhekk b'saħħitna inħarsu l-qudiem għal pajjiż li huwa dejjem aqwa milli hu llum, inħarsu għal għada aqwa milli hu llum, pitada li jkun aqwa milli hu għada, flimkien dan it-tim li dejjem qiegħed jikber, tim li qiegħed jissaħħaħ, tim li huwa konvint fil-kwalitajiet tal-poplu Malti u għawċi, ħbib tiegħi kuraġġ ejja ħanħarsu l-qudiem pożittività sabiex flimkien komplu mmexxu lil dan il-pajjiż lejn fejn verament jixraqlu. Nirringrazzjakom. Nirringrazzjaw lill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela, nirringrazzjaw ukoll lill-kelliema preċedenti Dr. Chris Bonnet kif ukoll lill-Membru Parlamentari Ewropew Cyrus Angerer, nirringrazzja lil dawk kollha li attendew għal din l-attività lil kull min segwana permezz tal-istazzjonijiet wan kif ukoll permezz ta' Facebook. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb saħħit.